Il-lejla tajba jena Gabriel Lija nil-għakom għal-programmi ħor ta' diskussjoni ma fil-verta bħalman hobbu nejdu diskussjoni għal-kulħat, by the way, u by the way tal-lum se nkun propju dwar il-bżon li niħduħsib il-saxħa mentali tagħna. Ħafna drabi nitkellmu dwar saħħa fiżika, ma bżonn nitkellmu aktar dwar is-saħħa mentali, propju f'din il-ġimgħa l lill kuxjenza għas-saħħa mentali. U miej fl studio għandi bi pjaċir kbir il-ġew Kif għana, ġew? All right. Li se jkun ukoll spunti mill-esperjenza tiegħu biex kien nkunu ta' tama u ta' kuraċ għal dawk kollha li forsi għaddejin minn Ġminijiet diffiċli, għandi mej l lilien bħala youth worker ta' Aġenzija Zażaħ għaliex infakru dan il-programm jsir kollaborazzjoni mal-aġenzija Żażagħ kif ukoll mal-molta' kettli Network, imbagħad għandi mej ukoll l melkim qasa li nistgħu nutkellmu aktar miegħu anke bħala social worker ma wkoll bħala counselor f'dik li huwa saħħamentali. Ġew ħebda minn hekk jiena. Għandik kursità u probabbilment ħafna anki mis-segwaċi tagħna ġew temi kol illum il-ġurnata x'et jagħmel. Għax il naftit ma naraw. Iva, ta. Tajt minn kollox ma nafx jekk hux għax tibda tikber u taqbdek ċertu apatija jew jew ma tajt ma ħafna nis li l-omeg hekk ta' jikbru. Is nispeċ jagħmel dak li kelli nagħmel inħossni illum il-ħajja bidlet, anke toħroġ song ħadd ma ma domx jagħtu każ in-nies bħalma kienet. Kulħadd jibqa' jsemmilek dak li għamilt fil-passat. Kemm hu Allura isneqtajt minn kollo ġanki attivitajiet ta' li li Maltinu għak tajt ħafna minnom. Immur namil entertainment fil-ħodu l-ħoms tal-anzjani, indur l-ħoms, u sentajni l-u ftaħ ċajt ker. għandi il-gbar u z-zarem Da' Daqqa da' emna jemmu la' differenza kbira bejnietom. Ekko, Uġi tħos me t-tmur fil-djar tal-anzjani? d-djar tal-anzjani kieku, kieku meta konta d-dej minn zmin ħazin, naħseb kont, kont noħroċ minna iktar. Iktar kmini, jiex i-esperienza, eh I-esperienza sabiħa u esperienza mux sabiħa. Sabiħa x l d-dar tħossok għamil Li ferraħt in-nis u Anki u l la karġeja ta' kem ħad pjaċir, kem nsejt, kem ek u kem ek. Għax inti ġibilom ħafna memorji zbir, nostalġi. Għax niprofa noqot ndaxħa Imma fl-istessi, nu, titħol fċertu kma martara panzjoni as. Ma nafx, jisommu mx fil-dinja jgħabdek ċertu dweja anki l-fat li taħseb jiena għadni ġif dal-istat. Għadbezzak il-mewġu. Ma naħsibx li nkun naf, meta ma eridu nessad bezzani u mad bezzani x eridu naddu minna. Ekku, imma kemm iġ ħaxa sabiħa li t-dedika anki il-ħinti għak biex t dawn in-nies in e, u e, kif t-tejt inti ġiviri. Isu, palma jiddu darplejn nisiru t tfal Dik, dik, baqat totta li jgħam minn dukon Kif kont? Man li gbirt. Għat maħasajtna li gbirt jgħin. Għax dik wasan il-mistoqsija li jmis kif kont meta kon normali bħal t-folja differenti minn ta' kom ma' nafx kem għandkom zmin e um, ma' id 60s u bidu ta' 70s, nelabu biex xej, wara l-iskola t-fal kolla barra, ballun, ħarba, no, niġru ma' kienu xiezistu mobiles u screens u affarietek, differenti ħafna kienet. Differenti. ħajja ta' kif suppost so jitlatifel fija mux il-lum t t U forsi għal dawk il-zazah jgħad dawk li t li l ma' familjari tijak, jena gbir fil-mużika tijak, u għal ġifiri minn dawk li familjari ma' songs tijak, u anki ma' l-umorizmu, satra, eccetera. Isu li ma' tħoss li kien, għaxin li li kellin għamil għamiltu, li ma' tħoss li kien il-highlight tal-karirat tijak. Bdiet ila. Naħseb dejjem tkun l-ewwel ħaġa li tkun għamilt. Allura kemm Airways. So kemm Airways tibqa' l-highlight tiegħek. Ta' fil ħajja miex jekk of daqa bum fuq. Litteralment. Won's li titlem fuq u mbagħad m'hemmx fejt l-isfel tibda m'hemmx iktar fejt law U mbataw Malta aktar u iktar. U tħoss li naqset l tal-mużika Maltija x'se mejtilhom ġodħu ħrux kanzunetta u. Ej, ejja ta'. Anke l-fatt l joħorġu joħorġu kanzunetti, konu popolari għal dak il-ħin biss u da' sekkin sejnijom. Mux bħal għabel kanzunetta tibqa. jis jissemmew, eħe. Bħal kanzunetta li produċejt inti u kol. Għad ninsib vera tfal ta' ġveri, għajdu li jinn għot nismu diski ti għaku. U tfal, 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 eħe ġveri. U soddisfazzjon gbira lik. Hafna. Hafna, għax dak iż-żmien għas li ħajġrijek, kienet xi fan ta' pjaċire, nħuħdu pjaċire nħuħdu ġaħħaġa. U kan sunat ta' favorita ta' kemmu nirwis jow, mba' nibdlu risposta. bidlu risposta. U li mtkun? Ma' ma' stax naj, l-għi għadin fuq l-RTK. Bittaljan. Għajda. Vaffan kulo. Nerfa' responsabilta jgħi. Le, le, le. Ma' mux għax, għax vaffan kulo. Il-klim taħħa. Klim taħħa, ktibtu kien diġa kważi miktub, imma mbagħad kien iżmien meta mit missieri, kelli ċertu rabja ġo fija, u ġien qudiem għajnejha nies li taf ikunu wieħed għamillek xi ħaġa l dej fil-ħajja u kull linja dak iż-żmien kont tal partikolari. Ħafna <laughs> <laughs> dediki. Eżatt, imman anke rima tagħha qiegħda sabiħa naħseb dik. Jekk il-laqqa tkun werti tajja, għax inkun il kurzi ta' tal ma kienet jew li ma għajja kanzunetta Korreġidu s-serez bal, etti ktib t-diskalom u t-Tereza, jgħu Augusto. Augusto, orda. Augusto. Ma għajġ da' sekk personali, jena me ta' nikteb. Tib għadjem da' xejn iktar ġenerali. għal għax t-bezzek li t-ikxaf partiet minnek jow. Le, għax nħossi l-nis dak-izmina l-nis dak ridu li jitħkun

Social worker, counselor, e, din il ġemma ħafna kuxjenza dwar is-saħħa mentali, forsi e, ta' buzzword din s saħħa mentali, nqabħal tal-establishment, u ker nistaqsi kim ma s saħħa mentali xitfisser. Din riflettejt ħafna fuqax kifet nti tipo t-smaxħa kull-imkien, kien, mbati su il definition taħħa zaċini. U fil-verità t-ġbor ħafna f-farijiet maħħa, maħtħat nitkenam is-saħħa mentali qed nitkellmu fuq l emozjon tal-persuna, l-mod kif jirrifletti fuq ċertu affarijiet, kif iġib ma' ċertu nies, kif ħares li l ħajjan ġenerali u kif ħares liħ innifsu. So so saċ ta' fett l-mod kif iġib ruħu man nies u anke l-mod kif ħares liħ li nnifsu u kif jaffaċċja ċertu diffikultajiet ukoll. Adonna, jesu dak li ġara l

kif tista tħossi pis saħħa mentali tijak jekk għadek ma tafx xista' sta jiġri għax inti qatt ma jgħidilek minn moħħok li jista' xi ħaġa. Inti għandek ħajtek qed sew. X'ħani ħossi bis-saħħa mentali tiegħek Kif ħadd ipprepara ruħek Eżatt. Hija xi ħaġa li ma tallimniex l-iskola. Ekku, vera. Fil-verità tant kemm hi u speċjalment bħalissa tant kemm għandna ħajja fast paced li affarijiet li tieħu ħsib lilek innifsek u tirrifletti fuq ċertu affarijiet bil kemmem ċans għalija. u um, fil fat meta um, taħdem naħdem mal-klienti tiegħi il-kunċet li jifqu mill-ħajja fast pace u jirriflettu fuqhom minn fushom vera diffiċli biex jagħmluha. Um, Però għalhekk fix-xogħol tiegħi um, dak il one to one sessions li nagħmel magħhom -um, li jifqu jirriflettu fuq ċertu affarijiet jibdew jindunaw kemm verament l-affajt ta' madwarum ma' t-taffet waħħom. li ti' għaftajnek. Eżat, dik għaftajt taħt. Dak l-ewel pass. Biex mux un-bat xaħan uza n ta' sew għandib għafu li t Kif t ġol xajt r-għal li t-tazemet li li għaddeb xertu saħħati. Eżat, eżat, eżat. Li t-għal xinu jġri madwarek u t-għajt u naġġel għawek wis. Taf kif t-insuq wis blaġla. U għem xaġuħra li z-zid għal-mistoqsija ta' ġow. Fakkarni. Kif għati prepara l-xaħġ li ma tafx meta t-ġri, le? Imma għax għet kelmu? f-saxħa mentali, skont fuq għet nitkelmu. Għet fuq depression, għax ħaġa differenti. Kif tista t-prepara li Għax inti, depressioni t-ibda, għanki jistaw kunu għaffari li jibnu fuq xurxin u bafda għada bum. Ekku. Jaqqa kollox. Diki kif semmejt meta jisotħalli ċertu għaffarijiet jibdow jibnu bil-mot il-mot fuq xuxin. Jisru jaddi xaħġa u tajtu wija, ma zaħira, t bħajtek. U ma t-jarġa t-iġri xaħġa uħra. Laffajt jibnu fuq għara ta' moħħok. Sorry, sorry, kompli, kompli. Jisru dir istess bħad dentist. Għaw minn u murant id-dentist darba kull sitxur jgħamil ċekab jgħara l-isnin u ma tajbin. Imma min minn ma jgħamil lejl imqajja ma jorqoċ ma jmurx dentist U fit-terapija fil konsin jgħafna drabi ġi l-istess ġi veri. Metta nekrollaw, forse in fit chura specialment per stem da tabu fu il mental health et tabu ja esiste ji vieni das bo ja fa sa da tabu e va half now mish per esempio a de marda naf fe mor od ma ina de del marda ta io whatever e male mor de ho ma ina and depression ta eh Jina ħassajta forse iktar maħati, u rax ewwel darba li provajt niftaħħal i. Kien waqt program fuq it-Televiżjoni, ma qegħdin fil-kwinti, u ġi tabib fuq għalli hello, jiena doktor, da-da-da, għalli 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 winti għalli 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 depression, għalli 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 U għalli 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 kif Mortallar. <im> zgod, <wiele> <um ma' n-mandiċċan s-nitkellem, jena. Għaxsib liħat maħaj semek uħat it-timb. Għazat. Din importanti ħafna. L-forsi b'niedem fajnejna minn barra jider tajjeb. Jider ferriħi, jider jiċċajta, specialment kif jt-isemmi ġum forsi nista ċandir jow nisli narawum mot prominenti l-uman kif u l-merġi soċjali. Imman bat inti ma tkunx taf fil-ġewin għedha l bnidem l-emozjonijiet xikunu. Ijen, kif tħoss li dawn ir realtajiet ta' saħħa mentali u kol jaffet iż żazax Fej l-aspet ta' z-żazax. ovvjament, iż żożija iġib turbulenzi, bidliet fiziċi, stressiz, specialment meta għandek l-eżamijiet l-iskola, Il-social media mux jettajn. Iġiviri, met inti tara social media f'nadrabi, drabi, tara kopji jitt'u nis, jitt'u, kolħad bil-fizik perfett. Allura għadaw jibqa użidu l il-pressure u l-stresses fuq l ħajatijak Il-ħil li dal-stress jibqa jakkumula, emmek, ovvjament, ħat-affett was-saxħa mentali. ħafna drabi ħana naħsbu li d-saxħa mentali bombastika xi ħaġa isa tant xi ħaġa kelma Ma fil realtà ħafna drabija marbuta li għanna ċertu expectations fil-ħajja li ma ħniex nilqum. Jew qed nipprovaw nilqu xi li ma ħniex kapaċi nilqu. Pereżempju żagħżugħ qed jara żagħżagħ oħra fuq il-social media karozzi lussużi. Meta dajja ma jiflaħx ix karozza, Rgħati jgħajt, jem minx as minn daw iż-żazah l-ħra. U għalfej daw iż-żazah l għandhom il-partner u xeppi magħhom u jena mux jirna xirin partner Rgħadaw kollet jibnu stressis, biex finalment jaffet għawlek l emozjonijiet L-emozjoniet, l-emozjoniet, l-emozjoniet. l mal l-emozjoniet. L-emozjoniet, l-emozjoniet. L-emozjoniet, l-emozjoniet. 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 L-emozjoniet suċċettibli ġifiri kustjoni ta' ġeneru ta' età, jew forse tkun ereditarja Jow ikun hemm sitwazzjoni li tikkawża. Fil-verità m'hemmx xi partikolari li tista' istatabdu problema ta' saħħa mentali. Din tista' tiġri lil kulħadd f'kull stat ta' ħajtu. Meta najdu jinnaf pereżempju ġieli jkun hemm klienti li għajdu li fil-familja għaj kellna problemi ta' saħħa mentali jiena ħaj kollid il-problema kol. um, u koll. U r-realtħi hija li minnkeja li forsi il-ġenituri kollum problemi ta' saħħa mentali, ma t li automatikament ħaj kollok l-istess problemi. Jaffi kunu risk factors najdullum li jaffi kunem izjed ċans imma mux xaħġa ċert. Jaffi kunu ċans. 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 Jaffi kunu tasar fċertu punt fil-ħajja fejn tibda s-sip li ma t-istax ċertu għaffarijiet li kon ta'mel qabel jibdaw jtuk fajnek u tibda ta' għaf depression għafna drabi. kon għam xaġġa li t-ixtiq tibda l-ma t A Assolutament ma t-istax Għax ma fil-kontroll, anki l-fat li titlaq minn darek, t elementi ta' sigurtax, inti id-dar ġenerment għal dak li kun mċertu konfort. Inti semmejt, Jordan, l-episodju tal-ewel darba l-provajt titkellem dwar il-fat li konti tħossok li jtaddim minn depressjoni. Imma xkienu s-sinjali li ġelluk li bdej tħossok jek nitkellmu dwar jesu emozjonijiet. Ara, fit-2010 ġejna frodati konna ma kien fadalli xeħ li fit-dar u l-karotza. U rajta ma xfajni. Ġifiri, inti l 2010 konta d-dej bħajta normali. Normali. U kont għamil muzika, il-mużika, U bħajt. Eżat, eżat. Ġejt minn familja f'ira, l id-dar u l-karotza jen bizzejet għalija. Tifem? Imman bħabdejt n-duna, per esempio, meta bdejt noħroċ ftit mal-mara biex t-mur t-ixtriġa ħagġa, għadni niftakar kas partikolari, għadni għattila dar konflikts, per eżempju. Li għatli dan ikoli, ta' għatli ħjar dan, għax iktar. Issa mek ta' t-nida xe, uppsat, għaw xaħġa mux għed taħdem sew għawek. Imma kienet, ek, xaħġa li bdiet mi xejn, xaħġa li maħassajt iġġeja. Għax issa daħlet bil-mot, imma fl-istessin kienet fast, il-għalix fxarun xarajn imbniet, eh, ġifir, u depression enormi. Ta' dwejja gbar. Ma' konx kun t-istator u xkont xos. ħafna. Għax għandek min ma' jistax jorqot u minn jorqot nah, ħafna. U ktar ma' torqot nħosni ktar aħjar għax għet naħli l-ħin, minn ix fil-ħajja. S-sinjali kienu koroħ. X'kienu s-sinjali? L-ewel maġra li kien li ma' stajċni kol. Kull ma' nitfa fl-istonku kien jisir li kien jgħabadni ħroq kbir fl-istonku. Għamil t-sicċur nieħu biba wahda ta' sandwich, nitfaxħa toast, naqbada jek b'su bajja u noqot nikola jisni għasfur. Irqaqt ħafna u kim Bdejt li l iktaradu għadu, l-iktar ti għajken il-mera jawaffajt li, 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 taradu, li il il riflettu. Kif naraw iċi fil-mera, inħos in niskuż għasan ir remetti ekk, kimmek. In a second, eh, jivili u jabdek taqlib fl-istone u xnafjen, meta nidħol fil-karotza biex jinsuq, kont insip illi ma nistax nieħu di brezz kien jaqaf li għaw u jweġġak, indunajt li kelli roda f'idejja u koll, kien hemm episodji fej biex indaħħal iċċavetta tal-karozza u ma nistax nibda sejrek. Ġirja f'kont kun qed issuq u. Le, jew le, in-nifs biss meta nkun qed insuq. Ma fett ma fett għan ix Li jindu najt biskin li għans li l u naqbat mikrofon fideja, jisum għandi xejn dikissija. Xejn, jisnifitt. Għans li n-inżenit il-mikrofon, narġa nġi fid dinja, għan niġijar nġijar kont, għax narra n-nisħadu pieċir, narra li jenħad pieċir, u meta narġa mort l-ura, dak l-erba passi l-ura għal ħajti xħajti tkun dajemek. Għal-ma kiena. li għaddit. Eħ. Kontinħosni ktarar. U kontara li tajt pjaċir il-ħattijħor, ma minnġewa tkun dak-il-vojt. Forsi xħagġa ek biex nżid fuq li għatijaj ġow. Izzol e għardina nitkarmu kif njiħduħsi p-s-saxħa mentali taħna. U għaparti daw l-stressis jew kif sema ġow taħdim minn xie esperienza traumatika. wara għara? kadu kemm t uh tabib? <t> <Allāh> <t> <đã> jibda jiġu nis u jgħidulek: lek hekk ħad ħossok aħjar. U inti tagħmel hekk għax meta tkun jgħat ħażin tipprova tagħmel xi ħaġa biex ħossok. U peressi din ma taħdimx għalik iktar ħad ħossok Ra pariri tan-nies mhux dejjem ikun kważi għar. Għax inti trid dik xi ħaġa li tgħinek. Jifieri jista' jkun li lili tgħin li mmur mixja fejn il-baħar, imma jekk jiena qasnaf nom probabbli mixja il-baħar iddejjaqni. Jista jkun jekk jgħidha kisim għall-mużika, ma jekk jiena l-mużika ma ħobbix. Tittara inti. Tittara xi kun qed jaħdem għalik f'dak il-mument. Xi qed ngħidu xi ħaġa personali wkoll. Ħafna personali. Għalhekk hija vera importanti li jkun hemm daw il-mumenti fejn tirrifletti x'inhu tajjeb għalik u x'jaħdem għalik għax din il-ħaġa li insibu l-quick fixes. Pereżempju nfittxu online u jgħidu lek jien naf għandek depression jew ansjetati tagħmel ABC. L-affarijiet ma jaħdmux hekk għalik bħala individwu, مش كيف تنايدو البيرسونا تهدم ما شاطيه هر مش هتهدم ويخص سكر اشتايت مش دي مش هتهدم علي على تفكير يا الإنترنت انت تي ادليك يا كداو الناس تي ادوليا كلف الف على, علي, المستهدفين علي المستهدفين هي هتهدم ما لا فيرا دي بروبليم هاف نكبر مليات نحسب او ما واش الفيقانه اكو لتمر ده البحر وحدك يكون كم يكون مسابيخ خلنا ياك ما تردش منها ما تنش تستفهمها، جيرالمنت يكون من برا الجوا، جيفيمشا حاجة برا انت اتدايقني. نتلاقى. الجيرين اتدايقني، اترفيكو اتدايقني. ديبرشن يا yeah بالكونترا، الدوايا هو من أول من أول برا هسا، سوري، المبارك. من أول برا مش من برا الجوا. التريجر يا الجوا. إي، سو so, تمور فيت، تمور تمور ديل بهر، تمور مرحب، الدوايا إم يبقى، تخصك لي انت مدايق، منتش اتو بيجير.

għas ideja għamandi vera, kif ni għaf l-imkien, għax ma kien minn sabieħ. Xej ma kienx minn sabiħ. Bix t-sapporti l xurxin? Ma t-istax, t-sapporti għal li fl ma kif kif, ma t-istax. U koll l esperienza traumatika meta ġejtu froda tieċet traffet għat li l-għu kol. Eħe, minn għem taħħa. U t-ħos li jinti kontaffet għat mill, għaxin t-semajti għabdi li jisek. Li qabel ġifiri, once li ġejna froda, xal switch taħħa ma l-ewel. Ma l-ewel. U inti forsi ġit tiktar tart tijak, imma l-fat li konta tara li la forsi timbidel l-fat t-tudni taħħa, Naħseb ukoll kol ma jenieċ għas-situazzjoni. Emminni għas kuntafx Pal-meta taqla daqqa fuq subaj, u tħossix, U bat tibda tħossa għara. Ek, ek, dak tip U wasalt biex kifettejt inti, din l-esperienza li il palk tħossok bikrafon, tħossok ma ovvjament dik dikja tkun ħaġa temporanja. Kif Kifum bat wasalt sens biex tkompli ħajtek anki semmejt dawk il-sintomi li. Ma it mhux tkompli. Trit, fuq s s di s moħħi għajd li s-sajj muġajn il-gas u netħol ġolħajt u kont nibżali li muxħamut u dik kienet bezzani. Ġifirin tiġi li konsidrajtu suċi. Ija, kienet ta' malaj ġiferi, mux li għat naħseb fuqa. Tipo għanki me ta' t fil-ħodet il-ċi d-għajja għom. ma' rieqet, ma' bħajċ mejjet. Dak' il-tip. ħanarġan għaddi ġurnat b'da Ek melkim għabel nif u għaxfad l-inna minuti u nif u għall-ewel waqfa. Xinu l-messagġ tijak għal-dawk forsi semmija u segwaċi li t-segwuna u jħossu għak l-istess sen stadi għalli muxet jaraw kif nejdu bl-Inglis light at the end of the tunnel. Ma sepp metat kun taħdi minn daw il-situazzjoni da' seg diffiċli kważi kważi impossibli biex tara ċertu daw. meta kun għattidilja maħħa wahdek. Għalek naħseb dejjem l ewwel pass u li tfittex lajnuna. Għax jekk għall-inqas mhux qed il-peace waħdek u hemmhekk ġiġa qed tibda jisu tneħħi naqra mill-peace u mhux qed tara l-idlam kompletament waħdek. Jekk u lajnuna teżisti u aħna nħeġġukom hekk biex tagħmlu l-kuraġġ kif qed ngħidu mifax li xejn imma li tfittxu lajnuna wkoll. Dan huwa by the way se nkun nifqu għal ftit u nkomplu ieħor. By the way, ikompli l-lum qed niddiskutu is-saħħa mentali propju f'din il-ġimgħa dedikata l kuxjenza dwar is-saħħa mentali miej fil-studio għandi l Joe minnaħta ġenzja minn għandi l Youth kif ukoll bħala counsellor għandi l-melkim. Issa, id diskutu qabel is-suċidju isek meta kif kien qed isemmi tibda tħoss dik id-dieqa li ma tarax tama din kienet ikkawżata minn dik l-esperjenza traumatizzanti tal-frodi. Immem xi kawżi oħra ta', ta, e, ta, ta dan e, id-dwejjaq li jkun ġej minn ġewwa Melkin? Ta' skur, I mean, jista' jiġri minn min kollox. Għax fil-verità situazzjoni fejn jenna l argument jekk nitlef xogħli jaf di, dik is-sitwazzjoni ħadd affettwani b'ċertu mod. Ma um, the light at the end of the tunnel taf kif ġifiri any situation li nħoss li jaf tkun overwhelming għalija jistaw jibdaw jidħlu daw l-ħsibijiet meta ma narax way out. il kontest huwa kruċjali ħafna. Ġifiri jinn mill aspet ta' żagħżugħ jekk għandek żagħżugħ ġej minn familja sta' bene u tilef ix-xogħol. Dan għandu l beking tal-familja lura liħ, muxħat kun daqsek xaħġa kbira, imma zazuħ li probabli s-sekulat jieħx il familja jaw u t-tilef il-xol, mela dinja trawma liħ, mela emmek l-stress, il panik il sens ta' ju għattemt għaw, jisu su ideation, iktar hemm ċans, mill-forsi zazuħ li huwa jaf li l-inkam ħajġi minn xinkin jħor. Għal kuntest u r-realtà tal-individwu tagħmel ħafna differenza. Hemm xi realtàjiet oħra hemm li jaffettwaw iż żażak kif qed tinżemmu li jagħmluhom difficultajiet li hemm aktar prevalenti. Pereżempju ċertu klijenti li huma studenti li naħdem magħhom stress kbir li għandhom u l-education: l-istressema edukattiva. Eżatt, l-istress li jkollhom, perempju anke ċertu expectations li jħossu li hemm fuqhom li jridu jġibu ċertu marki jridu um, uh, jġibu ċertu karriera li għaffoysi u ma stess ma jiridu xitħlu fija ma jħossu ċertu expectation biex jitħlu fija dik tibda toħlo ċertu pressure mba f f'dik il-sistema tal-edukazzjoni b'dak il-pressure il ħinkollu kollu jibni u jibni wara kull sena. At some point, għal ċertu studenti li naħdem maħħom jibdaw jitħlu daw il-ħsibijiet. Da Imma <laughs> il-situazzjoni tantu ma tant huma differenti. Tant ta' affarijiet, per eżempju, jina wara li tkellim bdejt nirċiv għafna messagġi. Persuna kiteb li, illi jgħad f'depression għax ma jgħagħu xwicċu. Issa da' taraħ ta' starki inġivir, jgħat lu t-tni vera kien raġel sabiħ. Imma da' moħħu għallu li wicċu mux sabiħ. U għabditu depression. Li għandu bej face, ma titlalux leħi, għabditu depression. Li għorax għu depression. Skifat so low al jo li fatli depression mush min barra l ġewwa minn min l barra ji rilevanti relevant ya chachi ji ay right so o da la fai ma kif rosom o u dik shi kol tanta ka la yom piuttos frustranti a shi bda yesa ma wal kol hat tipo ala tamel da sek ala trosok da sek day which toħloq iżjed frustrazzjoni fihom stess. Jo, inti fit traġitti tal-istorja se meta tkun fuq il-palk u ma tħossok tajjeb, imma fl-istess ħin taf il-realtà ma kien iċċekk. U mbagħad dik isu kemm damet qabel wasal biex qed ħan minn hemm dak it-tabib li ma semakx. Ġifir kemm dom ta' dej minn perjodu ta' depressjoni. Għamilt isu bej u seba' snin. Seba' snin ħafna, għaw minn il-20, għaw minn il-40 sena, nitkellem ma' nis, tibda tajt kif jistajħroċ minna da' met il-20 snin kolla. Għax iktar ma' għax jissir, tant jissir parti minnek, dipreċin tant jgħakera, li tant jissir parti minnek, li ġalek tħobba, ma' tkunx titlaqa, għax emmek bis tħossok komdu. Jek ħanoħroċ minna jiena din, ħanarġan iġi kif kontri t-naqot man-nis, Irritna, tibda d-dej għegdik. Tibda d-bezza. d bezza uġu. Iwa, kontem bati minn social anxiety jena kbira. Eħ dik il-ħagġa li jank jek miexie fuq bankina unna raċa jank janki ma nafux, naqsan fuq unna ħal-ohra. Grafi kienet, eh? Ma matat tkun fuq palku, mbat leħ. Ijwa, mek xej. Titħa ċajta u tella nisfuq. karatri differenti minn xulxin għada sa' l eh, dik, ta' zewċ karatri differenti. U di ta' zewċ karatri ma tħoss li trigger ta' xa kienet mil bidu ta' depressjoni, u tħoss li kienet fik forsi sa' minn dejjem. Le minn dejjem, ta'. Naħseb il-bicċa kbira ta' komedians jikunu għek kollom zewċ karatri. Ġifri inti ma' bżon tkun karatru illi jena kif xanara għalda, xanak bat indaxku. fatti ħafna nisil ta' għu mi li, jek inti differenti, jem għem iġħad Is kan dek switch jodrik. Jistajku unu t xie, ja, komun li ħafna dwara li ħafna nis komedjanti u li kunu jiddaħ u jow li dejjem jidru li juma ferħanin. Imbat jesperienza u realta jittanu qasta saħħamentali. Tħos li dikmenitekx fil-proċess biex toħroċ minna. Naħseb, naħseb. biss li dak il persuna li kon għet id nies n-nis, għet jgħati pjaċir n-nis, jgħajta l iktar, iktar tħossa d-daqqa. Tifem, tipu ħajek tkun okay. b'nidem ħazin u ġilek xaħġa, imma jien b'nidem ħazin. Imma kinti tajb d-għem għamil u ġrat l-ek xaħġa kera, imma li xiena. Għalix messet li li din, xamil tħazin. Tħossi iktar għax tħoss li għatma t-ġilek, din ħarġet ħafna kem id-darba kju għadda l-programm by the way, nis li għasmu l taħħom jena fuq ħattijħor, imma għatma b li għat t-ġilili. Bċtik kommentaw dwar dan? Jena naħseb li meta t-ġililek vera diffiċ li biex tinduna li għakxili għat t tiġri. Taf kif x'tajt, tajt u għaddej minn periodu għazin għan kompli bħajti. Ma kif semmejt sew tant kemm bat teħel fija li s-sir kważi kważi parti minnek u s-sir il normalità l-ġdida. Allura biex imbagħad toħroġ minn dik il normalità għal xi ħaġa kompletament differenti li jaf ikun aħjar għalik, imma hemm ċertu skumdità biex tagħmilha, x tajtina hekk normal tiegħi, minkejja forsi koll il depression ma tant kemm teħelisek fija. li ssir diffiċli biex toħroġ. Ekku. Ma tistax tifhimek ma tgħaddix minna jena meta Wara għara ċertu snin għat ħana idela l-omm. Għat li xandek, depression. Xini depression? Għat li dweja. U għart li muxkul għat tifol, anki jenġilin um dweja fil-ħodu, għat li nuk li ħani Din sejn vera komuni, muxkul għat għandu dweja. Mem dweja u għan dweja. Da dweja li jek l minn ġewa. Aħjar ksir għajja u għamilt sentaj sodda mill-li. U d konsistenti ġiviri liġi ġurnata ħazina naħseb kullħatti imma fejklu depreċin id dwej ikun konsistenti 24-7. Ġiviri li problema ġiviri meta jena ġiġġurnata ħazina xol, ġiġġurnata ħazina xol. l-għada u Imma Ma ħazina. l xej u konti ħazin, It-tini ġurnata t il min eventualment, fermek عشان انت اعطيت الماما تياك ما الطبيب ما فهم يش قد ما تكلمت معه قدينا أت ما مورت انت خط مورنا بس في البدو مورنا انت الطبيب تال فاميليا كنا اتناه اللي احنا انا والمرا ورا اللي قدت نفسي انا يعني افتكر اتلو عندك الناس اللي استويت القولة يدار اللي الimportanti ينتم اللي كل راسي مستري همينكم في الفتة كل هات ومننا شي سيعو نفس امجو Issa biħa kienet. Illi meta t-tabib, għaxi t-tabib jajdlek bħal ma bdejna najdu l-ewel forsi imma xandek eżat, imma tista tmur timxi, tista t ma taħsibx fuqek, ma taħsibx fuqek. It-tabib teħ u depression. U meta għabditu l-ewel kelma li għatlu għax kien jider sawa. Għatlu kemmi differenti u dot mill-li tajdli murim xie u muramelek u għatlu issa li għedħossa u fema l-bicċa ta' xoħlu, ġifiri, ta' nerraġuna Tkun kem tkun, tkun psikjatra, tkun jek ma minna, ma tafx ġifiri. Pal-meta jajdu l-e, meta jgħidu meta t wellet ta' kem d-bati ta' emma mux ħankunu nafu għahna, in nisa bis ħajkunu jafu li għaddu minna. Din interessanti anki il-fat li jgħat s-semmi, per esempio, t-tabib, għadda mid-depressjoni, t-kompeturi li Isma daħat mumjon, mjun. Ġifiri mm. memleb special pass, xie passaport li ħajs kansak minn da' kollu. Fid-daw l mataliet jgħid ġo li jisu, għallora xħajkun il-parir ta' tabib. Jisu, ta' tkun laħjar ħagġa illi għajdlek. Fil-verita' i biex jek specialment kolok id depression ħaġa kif kifet nsemmu li ħatmur miexa kol jum un bat mandek xej, din hija sistema ta' support li jemżon biex, again, toħroċ minn ċertu normalita din ħalqet minn ħabba depression. Ġifiri, naf per eżempju, li timxi barra jekk xritejnek u għafattur wieħed. Ma' il ما فيش خفة وكانسي تخسب اكثر متى تمر تمشي تكون وحدك اكثر هتخسب خرجوا <سؤال> حول اللي يدورك جيلي سفر سفرة خد خصوك تاير طيب. <سؤال> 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 ايسو ايسو خاتمر سفرة ولا جم مش خاتم جدي جي في البروبليم اللي كاليك على ويلك <tuned> جو لا مش دا تانت السفر دا ساكينا اما سي السفر شورتا ما توش بياتير ما توش البيشير اللي سوك بوستيهم <سؤال> والموزيكا الموزيكا تخصها يعني تك Għana għajd, sakem tkun għed tikteb xaħġa, sakem moħħok ikun għed jaħseb vera emmek, jisek tinsa naqra, imma skont xmodija ta' tkun. Għax palmat lek tanti ma minna uġew illi edha mijak, issir parti minnek, inti jissir dwejja, ekk kim fema jena. Mux għandek id-dwejja, inti dwejja minn fuq s Ti Tiġi jisek il-kelma t-ġini bil-Inglis bħalissa, jessa embodiment bodiment tal-emozjoni. naħseb wahda mill-ikbar challenges ħafna t għila li nara l-lum il-ġurnata hija li tanta u differenti li ma il-professjonisti li għanna bżon jimmorru, iġviri. Jekk qed nitkellmu fuq tabib, ir-rol ta' tabib għandu jkun li tik il-pinnoli għad-depression. Ġviri, il-rol tijaw għaw għadak, mux li t-tkellem kif semma ġaw, Ġviri, emmek il-rol tijaw. il-rol ta' li zazuħ jgħinu jissoċalizza fil-gruppi, jgħinu fil-soft skills, um, true informal learning, Ġviri, nitalmu. il jew jgħu psikoterapista, xoħlu huwa li jisma u jajna kħi bidla la fħajtek. Iġibri, xie kultant daw il-ros, li mux faċ li nkunu nafu kif ġi li morran psikjatra għal-parir, metta l-psikjatra xollu għal-pinnoli. Ġi li morru għant tabib għal-parir, metta l Ġi nġu għant

bħal muqet najdu għahna, jek kandek, tista' tistat moranda, imma tista' tmur Kollox fi sempliċità imma, imma vera tajbin kienu, informativi ħafna, għaw Malta għat minnu. Da tip ta' informazzjoni. Għaw Malta nċivu ħafna karti, xela, kullħat jatfa fi ar-rimi, Konċi l-lezzjoni t-ġivja, eżati. Imma għaffajt importanti le. Melki, għet dwar dawn distinzjonijiet u jina minn referenza għal-medicina, e, għal primli Men għan t-kelmu fuq psikiatrija, su automatikament għan fuq il-medicina, imma jem sens ta' biza. Jow t u għedin sens ta' biza, jem e, e, għan l primli ma tarax, jessu, jem għal dem b'nidem ikun għal-dan kollu, kif xeħna xilek. Tele dik il-biza fil parti mit-tabu naħseb. Diki, ekkon ħan parti mit-tabu u kif semmejti, so jodu jajdu jienħamur fuq il-perm li so il-konnotation tal-medicina jekkem zonija ma l ħaġa xieħħaġa negativa. Jien darba kon smajt podcast minn psikjatra u kienet t-baqat su l image li kien ta' tal-medicina. U kien semma li meta tkun għed taħdem fuq s-saxħa mentali, se għed t Issa, jekk ħat titla fuq rota minnar arja ġo tajer, mux ħat ħadem. U l-medicini u dawk jisul l-arja fit tajer. biex inti unbat ħat titla fuq il-rota u f'dan il-kas unbat il-terapija, il-support li kollok u għek mal-pedali li ħajajnuk tibqa miex. Ġifiri mux et najdu murħu l-medicina u kollox ħajitla. U jumma parti, kif jtnajdu mill mis-sistema. Fil-fatħa nis jazbu li ħatiħu l-medicina, ħatiħu l-primli u tiġi right Imma jekk inti jien problema tal l m'għandek xħibieb, perżempju aħna l-aġenzija jiġu ħafna żgħażagħ li m'għandhomx biberiji. Jiġifieri il-fatt li ħaddieħ l pinnoli qorrid ħa forsi tista' tħossok aħjar, imma jekk inti bla ħbieb. Jekk inti ma soċjalizzajtx, m'għamilx ħbiber jiġu tħossok sense of belonging fil-komunità, fil-grupp li tagħmel parti minnu. It's used l pinnoli. u iġri mbati, waqfu l-pinnoli,

minnom, jek kunem ċertu side effects li jt jiddejqu minnom. Inti meta tkun fuq medicina dejjem ħaj il-follow ups, dejjem ħaj il check ins mal-psikjatra, tkun onest magħhom u tajtis isma' il-medicina qed jagħmlu li hekk hekk u hekk. Ma u jaraw x'inhu laħja għalik, ġifi mhux ħadd tkun ħad taqbad l-mediċina u ħajħolluk waħdek. Aktar kmieni r kol għasso uċidju jow l-ħsib li forsi it-tem il-ħajja. U ġew isek ġibt l-eżempju tkun qed suq u forsi tgħidilek minn moħħok li tgħid taħjar tant kemm ma tibdix tara tama. Il-mara għaddiet minna wkoll. Il-mara apparti apparti depression kella panic attacks. Laqgħat ma nafx x'inhu meżat jiena. Imma perempju kienet tkun rieqda fis ta' filgħodu switch, eh? Taf kif tqum is-sodda molla. Ek tqum blara nizel maħħa, jew titla fuq il-bejt, jekk titla fuq il-bejt ikolli nitla waraja, għax ngħid forsi ħata meġa ħaġa, jew titlaq timxi fit-tlieta ta' filgħodu jew fis-setej ta' filgħodu. Kien qed tgħid li jiġi tiġin isha enerġija u rid innaħħiha. Ma nafx x'inhi eżatt għax penikettek. Ma nafx x'għax tikkumenta fuq Le li qed tiddeskrivi hemm sentum speċjalment jekk kienet qed issiba diffiċli biex tieħu nifs pereżempju. U ma sintomi kolla ta' panic attack. Inti kini kollok panic attack? Le, għat ma tani. Imma tuħ fin nifsija ma mux li jizvillu paf panic attack. U għanzieta? Għanzieta jiva. Din il-social anxiety li semmejt, jow għanki għanzieta? Għanzieta għanki ta' daċxajnek nirtot. Għamil ta' xejn issa assoċidju. U merkimina naf il Tull l-snin ta' ħedma inti għamilt ħafna riċerka dwar dan u anke jien fil-verità. Is-suċidju għandna nitkellmu fuqu, jew meta nitkellmu fuqu, sfortunatament jif inkun inkoraġġi xul xi ħadd dak li kont ngħidu. Din hija naħseb xi ħaġa li fi training skola li kelli fuqha dik l-ewwel ħaġa li nittekkel jew. Isu il l-Urban Legend ha, li semmi s-sumicidju mal ħadda xalaf moħħom in nis u hajkunu iżjet iridu jamlu. Fil-verita, il-topik ta' s-sumicidju stess tant kemmu tabu, jisu kolħat jiprofa jevitax. Meta tkun titkellem ma' xaħat u tkun ċar u s-saqsi għattaxse fuq s-sumicidju, emmek jisek il-pass biex n dak it tabu ħalli jasbu fuq l iwa,

jiftħu album mija kiewa. Kun jemmen jajd, per esempio provajt erba darbid diġa, fallejt, ma nafx kif, għax jek inti tajt ħana me zoġidi, ma nafx xemxit falli ġifiri, ma nafx xezat. Fi dinja zoġidi jisir kol 40 sekonda. Inkwetanti <_ sangat> ħafna, jgħan. Li jgħan ħafna. Għal kull suicidju ikkunem 20 failed, ġifiri, oċen li provaw ma nesċilomx ma marna xilom xkif jek najt ħana minn suċidu, xem xizom, nemmil. Le, ġin sandi tal-karotza li ħan idħol ġoħajtu. Eżempju, kun idħol ġoħajtu u tibba ħajtu. Eħe, eħe. Immeta tajt, marna xom ġivirin xilom imma ma mitux. All right. Kun xsara fuq nifis. Kun ma ma mitux. Kinem niftakar zewċ episodi, wahda kidbit li kienu xie nofsi l-lejl, għalt li Bxieq li xbajt, għat li ħana mel-suicidju, bxieq tinkallim ma sa xissijata fil-ħodum, bbatt għabbatt ma xaħat, tu komplewuma minem, u kienem moħra l-istess. belat ma nafx kemm il-perm la bellat, kienet għada u għedha d-dar, jirna xinna n numru tal-mowbajl taħħa, jgħu taħxħati ġi minna, u mar id-dar, u għadu għal-isbtar, u neħħaw la kollox.

E, Fu kien hemm Marija Barokka. Il-barokka arrajt. Right. U li biex namlu ġaġa fuq l-aħbarijiet. U tiskanta għans li tkellimt pubblikament hekk fuq aħbarijiet allura semat hekk kważi Malta kollha, ħassejtni ah, fl-aħħar neħħejta. Mm -hmm. Kienet balla e bħal balla. Għax hija maskla. Ija ta' unek dejkom għandi depression għasnaf kif niddiskrivija, et niprofa nil-għaba li dana. Mokħi ser jajd li matajt et jindunaw, tajt: u għekka l-inqas, jafu l-għandi depression, jek ma nidirx sew mux ħaj għodja li ma xandek, kem t-tifem. Ti kommenta dwar ta' il-fat li metta Din naħseb għet nirrifletti fuq l-għu kif semmejti su jkunem karattri u naħseb dak il-moment jisu ġibtom flimkien emmek li onest u għattisma. Jien għan persona għahda u għaddej minn daw id-difkultajiet. Memżon n-nissi u di għajdu għer, suppost dejjem ferħan u daw l-affarijiet Ġifiri l fat li kien onest maħħom u jisa kont miħak u kol. Dak pass importanti għafna. ħaxe d-depresi inti, mux palme ta' ksir sa' għajkul ħat jaff. Eżat. Eħat ma jaff, eħat ma jaff, eħat ma jaff. U vera maskla, imma daw jaff, u miex iġaddej b'sabilit ċajta lum mela iktar tħossa. Ekku. Għalla għans li ħriċ ta' jessa jafu xandek. Ekku. Dan u by the way, se għan nifqu għal-ftit minn diskussjoni t imman komplu ftit dal wat By the way, tal-lum dwar is saxħa mentali, komplu mi għibrijellija fl-studio għandi l-ġodemi li l-lijen minn ħata ġentija zaħza kifu kol l Melkim u korresponda xaħat maħna li għaledna tabib jew psikjatra. Kif nu differenti minn terapista, forsi Melkim jista' jwieġeb? l ewwel jisna konna t-nikkommentaw naqfuqa. Tabib jew psikjatra ħajfuqa mill-element medika. Ġifiri ħajfuqa lek fuq il-medicina, kif jisera l medicina jek muxa t-taffetwak ċertu side effects u għek. U it-terapija meta ħadd mmur għan terapista counseling jew whatever, għandek xi ħadd ifukat fuq l-aspett ta' emozzjon. Ġifieri jkollok si għamek fejn tista' tiffoka fuq li lek innifsek taħdem miegħu jew magħha fuq elementi differenti. Um, um, u jisek tkun tista' tiffoka iżjed fuq ik innifsek magħhom. Ġifieri e, psikjatra huwa tabib ġust studja t-psikoloġija. Allura, jisu irfina ektar xtib ta' pinnu li jistajati fejtlu depression, fejtlu ċerġan ġarajiet eċċet. Fejtħu l-counseling u terapija u l li etok biex inti titkellem fuq la farittijak u tara kif ħagġib bidla fħajtijak ġiviri kif ħajjajna kitt terapista jgħu l-counseler iġib bidla biex inti ma tibqax f'dittib ta' ħajja li forsi jekk għandek terf relazzjoni jew problemi ta', ta droga. kif jista' jgħinek toħroġ minn daw min, min da d-diffikultajiet. Ekku, inti semmejt telfa u għaktar kmini ġow għamel għadċen u kol għal-mewt tal-papa tijaw li għet kellek ċertu rabja. Kif tħoss li eċta l-mewt tal-papa tijaw? U ġrat ma t-tendi konti ġaddej bid-depressjoni? Le, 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 il-20 sena dik, iktar minn 20 sena, le. Għan se kont naħseb il-ħat-tefetwa nib-muħti meta me jmut mis imma ma' kienieċ daqsek, mux ma' n ma' kienieċ ħazina, ta' imma l-ħajja baqa għata d-dajja. Timmessi għal-persuna, t-tallem il-li kullħat rrititlaq minna u jgħapartem l-ħajja, mendet sit. Eku. Għabel nispiċċaw imma il-fejqan taħħa, jina n il-fejqan kien kollu minn sentenza wahda it's only a thought and a thought can be changed. Għax id-depression hija ħsibijiet negattivi. Okay. Ma negattivi għalla, kollox negativ, mem xejn sabiħ, assolutament xejn. Ma jizbaħa xejn. Allora che io ne scelgo che del da che ta' bietta mo ho che mi sfacli. E del ila lix bizbal kienem wahda batit li friend request bizbal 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 u għalt li battu lak bizbal u kont nafli għed depression għax kien dħed fuq television u kont saq sejta xaħġa għart li smajna għra għedda zewċ kodba għra dokumentari u jisu bħal għandek xaħat tajtu karot ma jifim xfija u għed tajlu xirit jgħamil ek xassajt ni jgħna inqas għed dokumentari kif jaħdem il-moħ kif jistajġribik il-moħ u tibda ftit ftit tipprova tikkontrollah moħħok mhix faċli imma tista' tagħmilha. Hija xi ħaġa subconscious li il tots tant isiru parti minnek li ma stax taħseb affarijiet oħrajn inti. Bħal meta inti tibda tallem il-karozza mela ejja nafsu il-klaċċ mbagħad indaħlu l-ger u mbagħad niftelqu għal klaċċ għall-bidu tibda il-ħin kollu sejjer moħħok, Illu ma ta' fl-qet is-suq. Għax tibda fuq xi ħaġa oħra, tkanta mar-radju, subconscious li kollox. Jekk tgħidli fejn hu l-gass illum ma ngħidlekx. Ħal darba tħall fi karza tat-tifla qart li jafas li Ta' gass. Tamen naf li gass. Bis-serjetà ma nafx li mota. Imma subconscious li tant daħħal ġo ġofik illi u dinja l-istess ħaġa. Il-ħsibiet tant jidħlu ġofik Alla ti tibdi l-om, ti tarja tibda bidu isek għassu il-karotza, u tibda tara fejħa tafa, si tlaċ, u... Un bot teħu tibda tara ħajja Ftit ftit, eh? meni għajd lek, ma wasalċ. Le, l-affariet. il realtà ikoll ħafna narrativi, iġiviri jinnnaf, jekkjena għandi minimum wage, nistanajt, Għax jina bil-kemnadi, msallab, u għara kemmaw minn minnu għahjar minni, ma dikja narrativa wahda, li għar realta. Fl-sess, jinnis għanajt li, smaħt list, għandi biex nijkol, u biex forsi nħallas għal-petrol, u forsi biex nħoħroċ naqa, forsi ġidarban sibna għagħob għahjar. It-tnejn u realtajiet, u t-tnejn u u probabli ġu momentin għajt jina msallab għahjar għandħi imma l x Ja, kustjoni ta' perspektiva kulta. Esat. Ġiviri melkim, ek biex nibnu kol fuq li għetjiet, ġo għan kif fuq li għetjiet jien. Jek nil ta' forsi ma' ħabib li għet ħassibni ħazin, bil-mod kif għet jitkellem. Xan din għame? Naxseb kif konna semmejna jek għem xie suspet jina fet jaħseb forsi fuq sumicidju, dajem tajjeb li s-saqsi. Smart ta' fuq sumicidju element importanti u koll li turi ċertu empatija u understanding. Għalli mux kif ġaral l-ġo su jisu jajlek xaħġa u tajdlu u lejja kompli għaddej bil-ħajja taf kif. Xemmek jisek il-farajtu. Injorajtu, eżat, eżat. So verti tkun emmek għal-jom, tisma xandom zon u forsi jumbat turi naf il servizzi varji li għaw f-Malta u għawdex u um, għall-għajnuna. U jinti l-taħdem il-qrib ma' servizzi kemm huma ta' fejda servizzi? Għaw um, servizzi vari, għaw online, għaw il-phone il, uh, numbers, l 247, il-179, um, il-1579, għaw um, uh, kellimni li online u kol, um, uh, li ġast tista tiktab il-xaħat, jek per eżempju t-degħab biex iċċempel u daw l affarijiet kol, Aw vera servizzi vari fil-kommentar ġifiri aw ħafna. Aw ħafna. Aw ħafna, t ħafna jnuna. Ekku. U t ħafna ġi tanki mill program li ġi kena li anke fukajna fuq saħħa mentali, tara kem fil-verita u kol nis li għal-jom ikunu sabu għajnuna. U għanna semmi ta' il-program li ġili li u kol jaddi mis-semmi diffiċli ekkun opportunità li nsellu għalih minn għonek. U dan jgħid li zewċa farijiet iħoss li salvaw l-ħajtu kemm il-darba u li huma ġesu u l-mużika specialment il-mużika um, tal-Beatles ta' żagħżugħ fl-oxrinijiet imma imma passjonat ħafna uh, fuq il-Beatles. U naf li jogħġbok ħafna l-Beatles. Ma minni mela da. kamra Inti <sqiyka yina> <laughs> <laughs> ġifiri wara ta' snin passjonat fuq il-Beatles. Iktar <inaudible> milli <laughs> kont naħseb. U <um, minn fejn tħossek li ġiddi li imħabba Mindu kont żgħir ta'. Mindu kont żgħir kull ħattirit estrotu klaċ, on, itkun xie tkun, anki jekk jaxa ħagġa miexej, tiċaġa maċi sti gramfa, miexi zon, imma ovvjament miexi soluzjoni. ma t fittex lajnuna? T-tfittex lajnuna, importanti li t imma taħdem inti. Inti t-tfejaq li l-ek, ħatmu inut li t-mur jum għandu titkun is-saħħa ġewwa. Jista' jista' jgwidak imminti titfejaq lilek innifsek ħadd ma sajfejqek. Għax moħħok u għatijak. U inti jkollok il-kontroll. Inti bħal ksir taqgħad ma fetħu u għamlu lek il-ġibs u da. Inti titfejaq lilek innifsek. Ekku. U jien Aċenzija t-saħħ t-offri biex tejn anki l-izzaz aħjadu għsib il-saħħa mentali taħħom. Bħala ġenzija zaħ, isu kif s-semejna l-ewwel nitkellmu ħafna fuq prevention, ġifri l-iskop tagħna li nittakiljaw żaħ li għaddej minn problema minn problema. Alla volja għandna se ftit servizzi kif nistgħu ngħinhom, forsi issa niddiskuti. Imma nitkellmu ħafna fuq prevention, ġivili, ġifieri, ġifieri pereżempju, bħalissa qed nagħmlu programm għadna eh, kemm għalqnieh li jismu Mindful Mosaic li huwa għal eh, tfal li huma fil-year Jifiri, iġibu l-skola, l-skola, ħna nitkarmu ma l-skola, l-skola ġib it tfal iz-zazax, fil-premissistana, u jkollu workshop ta' mid-disa fejn nitkarmu fuq, lewe ġaw bada fuq, nitkarmu negativ, fuq positive thinking, resilience, jifiri, namlu workshop fuq daw l-affarijiet. Dal-istess tip ta' workshop, un no fruħ, għal-żazax, ġifiri, dak jisu għetni target jaw l-iskejjel. So, pal prevenzjoni Eżat. Mm -hmm. Umbat għanna l-istess li jismu Zen Zone, li huwa numru ta' um, jew 8 sessions ta' nof nofsil wieħed, jew 4 sessions ta' tlet-sijat, għal-żazax bej 12 u 16 um, biex jitalmu l-istess ikunu pozittivi, jitalmu kif il-problemi fiziċi u ma marbutin mal-problemi psikoloġiċi, psikologiċi, kif nistaw. Għaris li l mot holistik. Eżatt. Għanna u koll myself li jgħinek t-verbalizza l-emozjoni għak ħafna drabi imdejja bisna funejdu, ġifiri jisul l-emozjoni tijana u ma jowur rabjat, għadra nitalmu n l-emozjoni tijana. Um, nufru kol, da kien servizz, n-sertajt jien parte minnu, li jismu jitwerker online fejn beda fi zmin il-Covid, jizu fi zmin il-Covid rajna li għan zaħza ħat jien, ovjemed, kienu tjien għaflu ġok maħmar, kienu mżon jitkelmu, socialization, spiċa taħħom, għadro għabdej dis dissija biex u ma jistaw jitkelmu fija u għat li għat un naraw il-bżonijiet tagħhom u aħna nkunu nistgħu nirreferu, pereżempju, jista' jkun li żagħżugħ li daba għaddej is-servizz ta' ewwel bed online um evolva. Għax ħafna drabi ġieli ċemplu ġenituri isma' x'għand t tifel it jiġi. U għas li jiġi t-tifel u mbagħad naraw xi grupp għax xi naħsbu li s-saħħa mentali li dun kbira ħafna biex nittekiljawha. Ħafna drabi jkunu affarijiet żgħar, pereżempju ġieli just youth group. Mela ħana nejnuħ, nara u we'll l-lokalità li l-interessi tal-zazuħ. Zo Umbat, e, intuħ namlu l connection biex u biex u Semmejt il-Covid. Ġo, inti semmejt li kont timbidel fissan si sekk kontin sa kollox meta kont kun fuq il-park. Umbat, faqqat il-pandemija, u jisu anke dik il-sija, nistarqit li kont kun fuq il-park, Kif feċ ir realtà li għax fuq il-Covid u ma kienx jemmil li li maltin, ecc. Temmen li fil-Covid kont, għan kont minna diġa, għax jissu 2016-17 rriċt minna. Ma fil-Covid ħassajtni tajjeb ħafna, għaparti li ma kontx immur xol, peress li fil-ħoms tal-anzjani ma kienu n nidħol. Imma ġaġa fija dik il ħaġa nistan uħroġ barra u memx nis, Jena il kwit in jkunem ma jkun iktar iktar pjaċi Ġifiri quasi jitahjali is għajt noħroġ barra normali ma ma nem ma nebdili shana ila mill ġen li am bħal is barra a parti li kienet covid sewa, ma kienx ċaċċa sabiha U xaħġor na għallat xieħma xaħġa li għanki għagħen tija zaħsaħ jgħafsu fuqa kifet nitkelmu dan il-sens ta' sensittivita bejniet kifet nidu kif titkun ġo grupp u għandek jisempi problema ħataqsam għom għal-grupp un bata xaħtibni ċertu relazzjonijiet. Kem tħossu fi soċieta ta' li potenzjalment il-sensittivita naqset u li interesani bis u daqsek? Naqseb din tmur mal-fat li il-ħajja fa' space saret. Allura jissu biex għafu tisma xħatti uħor tijaqsam għalbu mjak u vera tifhem Isu ma d komuni isu dajem morru jħam meċu u jħam bat jaddilek t-laqna jisu tafkif li jħapajti mittabu minna n-fissa mittabu tasu ħammet għan il-ħajja u naf kon zaħirijina ma koniġ ma tanċ konna nisimaw issa ma koniġ nafu u ma nafxim ma tanċ konna nisimaw bidweja

li jisu għet nġu kważi individualistiċi. Għara dak il-sens kif semma ġow li l-mur mal-anzjani u nejnom, u tranġi li għet jonqos, ġivir da' sens ta' solidarjet għam. Għala volja għu għaffarijiet li għet niprofaw nipromot għaw, mimma mux dejem. Għazza u għet nġu f'ambjenti, nġu ma' nis li għazbis nafu għom. Specialment fil-komunitajiet għam. Fil-komunitajiet fil xol, eccetera, ġivir kifet nsemmu. Għana ġejna fit-tmim, ġivir jista jista jistrih jo jo la gatt hafna la chatait ma kinish fash naħseb hasab la t tkalem dwar għax arbas nilu ektar ektar shara bank so nilu kif tit el kof tit azat na l 2020 probably tarja na eh fi on 19 19 yo hamas nilu jifir naf li ma kienieċ faċli li bish nikom għax tajt minn kollox, la radios, la television xejn. Deċe dejt li. xtaqt najt vera proset u na mirak il-fat li għatta fil-publiku għax nemmen li vera ħafna nis biex jitkelmu zjed fuq is saxha mentali. So, ek na mirak. thanks. tanks. Minn armatrit il-sujġet un bat jisir kost nitkellem fuqum. Anke ma' n-nis. ma' n-nis ċert nibda najt s-sajna billi il-tajt mija il 5 minuti u kellimtek. Mish ħanfejek. Imma ma' tafx il-differenza

jalla kif qed ngħidu l-frott u naħdmu għal soċjetà fejn narfu l-bżonnijiet ta' xulxin, narfu li mhux qed ngħixu waħedna u nieħdu ħsieb li bniedem tista' kif tħossok forsi jekk ma tfisser ma' bniedem t tieħu opportunità li vera vera tisimgħu mhux għax dejjem tara hekk jew taħseb li hekk Mela orrajt imma le vera tisma' il-dak li jkun. Ma sa xin dolok fa fangu. Le, le, le. Le, u xess xin rosario għara ġifiri. U bazz, zgorġi firi, kif ġili najt nispicċa fuq la d-batal plus. Ema kemmu nero jisħan doqli l-ek tajjeb. Is-santik song għahjar, la għetni t-kelmu fuq ek. Għattini song għahjar, għaxin ti kon tip song fuq ek. By the way, spicċa l-program. Rajtu. Xħattina song. Batna inti għal. Irridek tajx. Irridek tajx, jisima ħana mel parentesi għax kontin sejt, jek forsi minn il-programm minn nofsu, ecc. Fax li ħafna biex jissegwuħ on demand, itklu Newsbook TV online, jow fl-axħar tal-paċa ta' Newsbook Malta, mek jisibu l-programm by the way, jtistaw jissibuħ on demand fil-komdit ta' kom, smuħ mal-oħrajn. Fidejk ġew biex tal il program u nad diska By the way, program spiċċaw, uħan għan ir ridek irridek